Għal sena oħra se tirritorna l-attività Misraħ il-Miliet li se ssir fil-foyer tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonista. Dar ċentrali illi se titlibbes bl-ispirtu tal-festi wara nuqqas ta' sena kawża tal-COVID-19. Fil-fatt, il-foyer se jinbidel f'atmosfera tipika tal-Miliet fejn wieħed jista' jattendi mal-familja kollha. Il-ħamis li ġej se jkun qed jintrama presepju bil-bambin u numru ta' pasturi biex imbagħad il-ġimgħa ta' wara se jintramaw żoni fejn se jinbijaw ikel u xorb tipiku tal-Miliet fost affarijiet oħra. NetNews kellem mal-koordinatur ta' dawn l-attivitajiet Robert Kutajjar li spjegalna aħjar x'nistennew minn din il-5 edizzjoni ta' Misraħ il-Miliet. Jinsab kollox lest biex jekk Alla jrid fil-jiem li ġejjin propju meta nkunu qed nersqu dejjem lejn il-Miliet, hawnhekk fid-Dar Ċentrali nagħtu wkoll atmosfera, ambjent ta' waħda mill-ikbar festi, jekk mhux l-ikbar festi niċċelebraw ukoll bħala komunità Maltija il-Miliet. U allura dak li kellna u konna soltu mdorrijin naraw propju f'Misraħ il-Miliet hawnhekk fid-Dar Ċentrali fuq żewġ solari, pratikament 3 solari differenti, se jkollna wkoll ambjent magħruf ukoll anke l-aktar tipo tal-Christmas markets fejn se jkollna wkoll wirja mill-isbaħ ta' presepji li tiftaħ din il-ġimgħa u mbagħad fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla ikollna wkoll allura stands varji fejn ikunu ovvjament relatati mal-ponzjetti, xi ħaġa sinonima mal-Miliet il-ħelu tradizzjonali bħal min spice tal-asel kif ukoll ikollna stendi ieħor ukoll b'kotba. Intant barra dawn l-attivitajiet għal żmien il-Miliet se tkun qed issir il-maratona ġbir ta' fondi propju fit-8 ta' Diċembru. Dawn l-attivitajiet kollha se jkunu qed isiru skont il-protokolli maħruġa mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika fid-dawl tal-pandemija.